Iċ-chairperson tal-moviment Iva Deborah Xkembri akkużat lill moviment Żwieġ bla divorzju b'insensittività għas-sitwazzjoni li jinsabu fiha n-nies. Matul id-diskussjoni pubblika, Maltija li ġabet id-divorzju minn barra u l-annullament minn Malta tkellmet fuq kemm kien aktar diffiċli li tispjega lill-ulieda li ż-żwieġ kien annullat. U li huma adulti jifhmu aktar is-sens illi ommi missieri divorzjati milli iż-żwieġ tommu ta' missieri ġie annullat fuq din iż-żwieġ inesistenti. Kienet iktar ibsa għalija illi nfhem it-tfal x'inhuwa nullità milli isma' aħna m'aħniex kompetabbli, iż-żwieġ ma rnexxiex. Ilha 10 snin isseparat, inrabbi tifel illum għandu 11 sena nrabbih waħdi. Missier li qed irabbi waħdu tifel ta' 11-il sena staqsa lil dawk li huma kontra d-divorzju x'soluzzjoni għandhom għalih u għal-ibnu. U jien nixtieq hawnhekk nagħmel sfida lill-Knisja u sfida lil dawn l-iskola li qegħdin jgħidu le. Ituni soluzzjoni. Oħorġu b'soluzzjoni, tuni soluzzjoni għaliex jekk għandix dritt jien nerġa' nieħu l-istat tiegħi bħalma jieħdu kulħadd min għandu ċans li jieħdu. Kien diskuss ukoll l-effett negattiv li tħalli fuq l-uliet u l-ġenituri liġi li għal kontrarju ta' dik li qed tkun proposta tippermetti biss divorzju meta xi ħadd ikollu tort. Jiena tal-punt nixtieq nagħmel meta nkunu faċċjati bil-kritika ta' no fault divorce, turu fuq minn għadda minn separazzjoni, jgħidilkom l-uġieħ illi jkun hemm separazzjoni u jekk irid li dak l-uġieħ jerġa' jibdih mill-ġdid. Persuna li ddeskrivet lil annifisha bħala Kattolika appellat lill Arċisqof biex ma jħallix persuni jużaw flus il-Knisja biex tmur kontra Kattoliċi oħrajn. Aħna demokratiċi wkoll u bħala pajjiż demokratiku il-Knisja tittara fil-fatt ukoll. U din ngħidha b'ikbar sinċerità illi għandna jkollna dritt tal-għażla, dak huwa l-bażi tad-demokrazija. Deborah Xkembri staqsiet fejn kienu dawk li qed jopponu d-divorzju meta kienet qed tkun proposta il-liġi tal-koabitazzjoni. Qalet li għadu mhux ċar għal Knisja Kattolika qed tieħu din il-pożizzjoni estrema meta knies Kattoliċi f'pajjiżi oħra saħansitra jitolbu li l-ewwel il-koppja ġib id-divorzju qabel tibda proċess ta' annullament. Staqsiet jekk il-Knisja jiex tieħu din il-pożizzjoni minħabba raġunijiet finanzjarji.